Is-suċċess li qed jikseb pajjiżna permezz tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment qed iwassal biex pajjiżi Ewropej oħra jkunu aktar aggressivi fl-isforz tagħhom biex jattiraw lejhom persuni ta' talent. Saħansitra f'Ċipru qed jargumentaw li l-iskema tagħhom hija aħjar minn ta' Malta għaliex kuntrarju għall-iskema ta' Malta ma tagħhom ma titlobx li titħallas donazzjoni lill-Gvern. Donazzjoni li fil-każ ta' Malta hija ta' 650,000 euro. Fil-każ ta' Malta l-investitur irid jixtri wkoll proprjetà ta' valur li mhux inqas minn 350,000 euro jew inkella jikru proprjetà b'valur li mhux inqas minn 16,000 euro fis-sena. Dan biex jgħixu fiha għal ċerti perjodi. Iċ-Ċipriotti jiftaħru li huma ma jitolbux din il-ħaġa la qabel u lanqas wara li tingħata ċittadinanza. Meta l-Gvern Malti nieda l-programm tiegħu li sal-lum huwa l-unika wieħed li għandu l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fetħet attakk aħrax kontra il-Gvern Malti. Saħansitra l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-membri tal-Parlament Ewropew tiegħu nidew kampanja kontra pajjiżna fl-istituzzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Fost oħrajn dan għax dejjem sostnew li mingħajr perjodu twil ta' residenza m'hemmx rabta mal-pajjiż. Iżda sa issa ma lisnu ebda kelma fuq din l-iskema li qiegħda tkun offruta mill-Gvern Ċipriot. Anke jekk din ma titlob ebda obbligu ta' residenza.